Il-qasam tal-ġustizzja jibqa' wieħed li fih iridu jsiru riformi kontinwi bħal dawk li saru diġà biex pajjiżna kiseb il-fiduċja tal-FATF u tal-Manival. Għal dan il-Prim Ministru Robert Abela flaqa li kellu fil-Berġa ta' Kastilja mal-Kummissarju Ewropew għall-Ġustizzja Didier Reynders. Il-Prim Ministru semma l-fatt li l-Gvern Malti konsulta bisħieħ u b'mod kontinwu mal-Kummissjoni Ewropea fost l-oħrajn dwar l-implementazzjoni ta' qatt ta' riformi favur it-tisħiħ tas-saltna ta' dritt, il-ġustizzja u l-governanza f'pajjiżna. Il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li l-Gvern qed ikompli jwettaq riformi li jkomplu jsaħħu l-ġustizzja u annota riformi mbuttati mill-Gvern fosthom il-bidla fil-proċess tal-kumpilazzjonijiet li għandha lan li żdid l-effiċjenza fil-proċess ġudizzjarju. Il-Prim Ministru fisser lill-Kummissarju Ewropew Reynders ir-riżorsi bla preċedent li l-Gvern tal-Qrati u l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali dan ġie komplementat minn fondi parti minnhom il-programm ta' rkupru u reżiljenza li ġew investiti fid-diġitalizzazzjoni tal-operat tal-qrati. Il-Prim Ministru refera wkoll għall abbozzi ta' liġi li se jagħtu l-ogħla protezzjoni fl-istorja lil ġurnalisti u kif il-Kumitat ta' Esperti tal-Midja għaddej b'konsultazzjoni pubblika wara li l-Gvern aċċetta t-talba ta' chairperson tal-istess kumitat biex issir estensjoni għal konsultazzjoni. Aktar tard matul il-jum il-Kummissarju Ewropew għall-Ġustizzja kellu diskussjoni fil-Parlament mal-Kumitat Permanenti dwar l-Affarijiet Barranin u Ewropej. Kellu laqgħa separata wkoll mal-Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard.